Il-weekend it-tajab il-kulħat wasalna programm ieħor tagħna Pink Panther magħna fl-istudio Kristina mid-Dokstras. U ovvjament law Kristina ħnitkellmu dwar il-Puppy Plan ħankomplu ntuhom. Aktar informazzjoni wasalna fir-raba' ġimgħa. Fejn jibda? Fejn jibda l-inkwiet. Kif kienet l-esperjenza Kristina week 4? Tibda tapprezza kemm sabiħa n-natura li jibdew jiżviluppaw jiżidu anke l-coordination f'del ġimgħa jibdew jilagħbu ħafna bejniethom jibdew jitgħallmu. Ġifieri tixxerja, però wkoll jiżdied l-inkwiet propju għax ukoll jibdew jiċċaqalqu. Allura omhom tibda tkeċċihom miġ-ġossodda biex jagħmlu toilet u tibda jibda ħafna mit-tindif. Iva. Però żmien sabiħ ħafna. Anke tibda tara fil-każ tal-puppies li rabejna aħna li jkunu predominament bojot, tibda tara l-kulur fl-imnieħer ħireġ u da propju għax fin-natura hija propju l-ġimgħa. Meta l-ġu jibdew jħorġu fix-xemx, allura għandhom bżonn il-protezzjoni tal-pigment. Allura tibda tinnota li dan naqra l-klib qed jittrasformaw ruhom naqra f'adulti. Hija wkoll ġimgħa li nibdew nintroduċu ċertu challenges naqra. U anke li nżommuhom pereżempju f'post wieħed waqt li l-oħrajn qed jilagħbu ħalli ndarruhom il-frustrazzjoni li hija parti mill-ħajja. U f'da żmien ovvjament ikunu iktar f'pożizzjoni li jidrawa u dej overcomita aħna ngħidula li ma ssirx waħda mill-kawżi li forsi iktar tara tisiru aggressivi. Alright. U diri ara kemm qed isir investiment minn età żgħira? Iva. Li jistgħu jevitaw problemi fil-qudiem. Il-qudiem. Li inti qed iddarri speċi f'setting iktar kontrollat, qed iddarrihom l-affarijiet li ħajkollhom bżonn. Ktar tard, aħna jidhom is-soft skills. Alright, mela, week 4 jina hawnhekk għandi fun and games. X'ħankun qegħdin nagħmluhom? Eħe, ħankomplu nintroduċu surfaces ġodda bħal madna l-aħħar darba gravel, fil-fatt dil-ġimgħa konna introduċejna anke taraġġ mal-puppies tagħna fl-aħħar ftit mill-ġimgħa. Ħalli mhux l-ewwel darba li jaraw taraġġ da jieħdu qata ma jafux ħajamlu bih. Omhom ukoll kienet issa tikbidhom naqra, ġifieri, rajna f'dil-ġimgħa ukoll li omhom forsi tkun daqsxejn mhux aggressiva magħhom, però iktar strict. Importanti li dak li jkun ma jeżaġerax f'kemm ikun protettiv mill-puppies għax propju dik ukoll tkun qed il-puppies jidraw din il-frustrazzjoni. Anke pereżempju tibda titlaq omhom waqt li jkunu qegħdin jixorbu. Hija parti ġifieri qed turrihom li mhux dejjem ħajrina xilek toħol affarijiet li għandek bżonn bħalissa. Eżatt. At this point, week 4, jibda joħroġ ovvjament daw aħna inti ħatagħmel qafas kemm jista' jkun biex ikollhom karattru tajjeb, però karattru differenti dejjem ħajkun hemm dak il-miss, ħajkun hemm dak li tal preżuntus. Iva. At this point tkun qed tidher? Tkun iva, nun tajnija li jibda joħroġ naqra l-karattru, nutajna li Nina hija forsi l-iktar waħda timida fejn jidħlu appliances u ħsejjes, però kienet l-iktar waħda fuq tagħha meta jilagħbu bejniethom. Kienet ngħidu aħna tibbossihom naqra. Indunajna li Patch kienet l-iktar waħda li titgħallem l-affarijiet malajr. L-iktar waħda kuraġuża wkoll fl-istess ħin għax it-tarax l-ewwel waħda li pruvatu, it-tan l-ewwel waħda li għaddiet minn taħtu, ġifieri. Daisy dejna nindunaw li f'da żmien kienet kelba li tħobb tgiddem ħafna tuża ħalqal ħafna affarijiet. X'kien hemm iktar. Ma xi li jafu li ara daqsxejn natura daw twieldu l-kol flimkien minnhom waħda. U kollha xorta bħalna kulħadd individwali bil-karattru tiegħu partikolari. Ekku. Dik hija sabiħa tagħhom li l-esperjenza li kellkom inti dejjem ngħidha jiena hija verament sabiħa rajthom il-kol flimkien li inti qed tara huma in-natura kif ġabithom. U inti qed tkompli tinvesti biex tipprova tagħmilhom aħjar forsi milli jistgħu jkunu għal futur. Eżatt, għax aħna ma nagħmlux dar affarijiet, għandna dejjem ngħidu l-ħsieb. Lolita, Lolita trid tgħid taħt tagħha. Titmur tkompli magħhom mal-kumplament tat-tim li għandna hawnhekk. Palma għanna najt iva, jek ma tagħmilx dawn l-affarijiet aħna ngħidu wara ċertu età nkellb ikun dejjem qed jipprova jlaħħaq ma dak li ma tallimx, allura kun dejjem isu pass lura minn li kieku nkunu għamilnihom dawn l-affarijiet. Ħajt xi ħaġa forsi differenti. Fil-tattis pereżempju jgħidulek bej week 4 u 7 huwa kruċjali li tiħhandilhom kemm jista' jkun. Għaliex forsi fi klik ma narawix daqshekk ma fil-tattis jistgħu jkunu dak il vuol diri huwa l-perjodu fejn da ħajkun jew jaċċetta n-nies jew ħajqa jibża min-nies. Iva, għalkemm l-istadji tal-iżvilupp fil-qtates huma fi żminijiet differenti, iva għandhom dak li ngħidu la socialization period ukoll.
U iva, anka fil-kas tal-qtates, tittuqot attent li daw laffarijiet tuħuħseb li tagħmilhom għax imbagħad imorru għandi s-sit il-ġdid ukun tart wisq. U l-klip li stess vuol dir kellkom din il-biċċa xogħol ukoll fuqhom? Iva, fdil-ġimgħa wkoll komplejna ndarruhom l-affarijiet li konna għamilna fil-ġimgħa ta' qabel, waħda minnhom kienet li tmissulhom budnejhom saqajhom ħalqhom. Però inkorporajnija bħala parti mill-exercises hawnhekk. Nsejt li ma numru, kiena hemm exercise minnhom li inti tibda tissepara l-ġerru wieħed wieħed minn mal-bqija tal-button ħalli huma jibdew isiru speċi iktar independenti u ma jħossuhomx kompletament iżolati wans li tneħħihom minn mal-oħrajn għax da ovvjament. Wans li jgħu dak it-tmien ġimgħa jkunu lesti biex imorru wans sidhom il-ġdid. Jekk qatt ma kienu fis-sitwazzjoni mingħajr ħutom mingħajr ommhom. Ħajibku. Dik il-problema li kulħadd ikollu l-ewwel lejl tgħid kemm bdew Lolita, tgħid kemm bdew jibku sakemm draw, ma rridux joqogħdu, u mbagħad taw min jgħidlek għamilhom softa, jagħmilhom arloġġi tek-tek biex tifferta madwarhom. Eżatt, voli daw l-affarijiet qed tnaqqas minn dik il-problema li meta marru ġew home tagħhom li ħadd tkun fil-ħajja tagħhom evitajt dawk il-problemi. Eżatt. Mela nkomplu naqab tasktu għandna ħna hawnhekk li tibda tintroduċi affarijiet proprju biex il-ġerru jibda jesperimenta u anke forsi jintaqa' ma' ċertu sfidi u challenges bħal madna t-taraġġ ta' ċertu lob ta' golf board bej il-puppies. Anka f'daw importanti għax jibdew jidraw li di hija l-kondizzjoni li qed nagħmluhom jiġri biex tieħu xi ħaġa inti tittamel xi ħaġa. Allura qed intuhom diġà l-bażi ta' training kif jaħdem, qed nagħmluhom kif jitgħallmu. Plus li qed jitgħallmu jaqsmu l-affarijiet mal-klip l-oħra u anke qegħdin jitgħallmu jħaddmu rashom. Pereżempju tajni hemm anke tip ta' l-ġugarelli bħal huma l-kong li qed trid ġo fihom u ma they have to figure it out speċi kif ħatu. Li tris ma ġewx minn xejn hekk kong, anzi tiġġieled għalihom li tiridx toħodhom. U wkoll bħal ma semmejna qabel bdejna nisseparaw naqra minn mal-bqija tal-ġriwi. Apparti li immissuhom affarijiet, konna nirrepetu naqra l-affarijiet tal-ġimgħa ta' qabel nsemgħuhom l-affarijiet noħduhom mingħajr ħutom fuq is-surfaces li kienu għamlu fil-ġimgħa ta' qabel ħalli jidraw ikunu iktar indipendenti wkoll u jidraw daw l-affarijiet mingħajr is-support tal-familja tagħhom. Biex ma jkollhomx is-support tal-grupp ma jinsabu wieħedhom issa. Eżatt, eżatt. Tewwis, naħseb li dorna daqsxejn għal week 4 u x'hekk it-tasks li kellkom xi affarijiet oħra. Eħe, kellna oħra. Kellna x'hekk tagħmlu week 4 kienet impenjata. Ħafna, titte. Jiena għalhekk ngħidulhom in-nies, jiena das-sajf ma morx nhom. Jiena das-sajf għamilt 300 hours volontarjat ma' dal-puppies. U fil-fatt dik kienet l-iktar waħda li kelli ndaħħal volontira miegħi għax task number 5. Fil-raba ġimgħa kienet propju li ndawwarhom ma' postijiet differenti fid-dar. Ċertu attivitajiet differenti, allura pereżempju sib flaxija minn fuq rixt, għattil xi ħbib tiegħi għattilhom ejja u nilagħbu naqra board game, il-puppies ħreġnihom ħdejna. Qed jaraw nies ġodda? Qed jaraw nies ġodda, hemm attività għaddejja, m'aħniex nagħtu każhom iż-żejja tal-lura qegħdin anke jidraw li meta qed jiġru daw l-affarijiet. Jiena rrid noqgħod posti hemmhekk għax bħalissa l-umani qegħdin jagħmlu xi ħaġa oħra. Impenjata mhux ħażin, imma kemm huma importanti li fil-ħajja tagħhom x'tibdil għamlet l-qudiem. Iva. Week 5 ħalli jkunu jafu sa fejn morru l-mbagħad tal-ġimgħa oħra x'ħajkun xi tkun il- Issa, week 5 jekk hawn min jaħseb li week 4 kienet busy, week 5 hija iktar. Għax waħda mill-affarijiet. Mela ħantukom tip x'ħajkun immissu mat fil-feature li jmiss. Iva, waħda mill-affarijiet li bdejna nagħmlu f'week 5 hija li l-ġiri proprju bdejna ndarruhom id-dinja ta' barra. Ma jfissirx li bdejna noħorġuhom biċ-ċinga, meta jkun qatt m'għandhomx il-vaccinations ma nistgħux noħorġuhom. Mal-art, però nistgħu nħarġu għan fidejna. Allura ħriġtom. Dik l-idea minn ħampu aħna fuq għalli m'għandekx għal-fejsa kemm ikollhom tliet xhur nofsa kemm għandhom il-vaccines kollha daw joqgħodu msakrin ġewwa. Ma jistgħu turihom id-dinja b'mod differenti. Għalhekk dan iċ-challenge li jmiss ta' Kristina u d-Doxtras għal-week 5 inkunu magħhom f'aktar features. Tajjeb, nista' nsemmi xi ħaġa tal-aħħar li bħalissa waqt li qed naraw dan il-programm. Hemm it-tieni seminar li organizza Doxtras fuq il-Puppy Plan ġew mistednin numru ta' nies mhux biss minn jibridja l-klib, però anke minn forsi għandu klib mhux imsewwin jew minn jieħu ħsieb il-klib fis-santwari. Da jekk hemm xi ħadd li at some point
ħajkollu il-ċans jagħmel il-papi plan mal-ġrievi għandhom bżonn ikun jafa. Għax iktar tard f'Marzu ħanamlu offerta li min ikollu ġeru li jkun għandhom il-papi plan. Jirċievi ċertu affarijiet bxejdi, mbagħad ma nistax diġaxer għadni għadni ma nistax ngħid id-dettalji kollha, però stennew li f'Marzu naraw iktar affarijiet għaddejjin fejn jidħlu min jixtri l-papiż issa. Tewpis, għalek aktar informazzjoni ma d-dokra tkun ma'kom minn ġimgħa l-oħra, paw seguna dejjem anke fuq Facebook aħna jekk ipoġġu xi informazzjoni d-dokra tnixxerjaw ukoll fil-programm tagħna u fil-Facebook page tagħna Pink Panther għalek paw dejjem iġ-ġornati ma dak li kun għaddej mid-dinja tad-dokra. Minnaħa tagħna, grazzi Kristina, ħanagħmlu waqfa qasira ħamorgħu reklami nkunu ma'kom eżattament wara.